Il-Fortina għattet il-karti minn mal-kumpanija ta' kostruzzjoni Torka Taċċa wara li fallew it-taħdidiet dwar il-proġett tal-iżvilupp f'Tinje. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm taħdidiet twal dwar ix-xogħlijiet f'dan il-proġett kif il-ħaddiema waqfu jaħdmu u anke għamlu strajk tal-ġuħ wara li kien hemm kwistjonijiet dwar ħlasijiet tal-pagi tagħhom. Il-Fortina dejjem saħqet li hija l-kumpanija tal-kostruzzjoni li trid tonora u tuħu ħsieb li tħallas il-ħaddiema tagħha. Dawn il-ħaddiema qalu li ilhom mal-5 xhur ma jirċievu paga. Fil-fatt fi stqarrija l-Fortina saħqet li dispjaċija u tempatizza mal-ħaddiema torok fuq is-sitwazzjoni. Aħna mhux bissa minna dak li stajna biex nonoraw l-obbligi finanzjarji imma ħallasna iżjed biex niffaċilitaw l-affarijiet saħqet il-Fortina. Din spjegat li b'sens ta' rita tajba baqgħet għaddejja bit-taħdidiet anke wara li fit-3 ta' Ġunju ħarġet notifika li se jiġi terminat il-kuntratt. Il-Fortina qalet ukoll li se żżomm responsabbli l-kumpanija ta' kostruzzjoni Torka għad-danni tax-xogħlijiet li waqgħu lura. Saħqet li se tibqa' impenjata biex tlest il-proġett b'kuntrattur ieħor. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.